Dylan Kenneth Jr. Bartolo ta' 28 sena minn Bormla baqa' jinżamm arrestat wara li ammetta li froda 3,000 euro lill-anzjana wara li lagħba ta' Assis. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello, intqal kif l-imputat qal lill-anzjana li hu Dun Joaquin u li kien qed jiġbor il-flus għall-karità. Ġie spjegat ukoll kif Bartolo kien qed jiltaqa' ta' spiss mal-anzjana u kien hawn li daħal rapport lill-Pulizija dwar dan il-każ u ġie arrestat waqt li kien qed jiġbed il-flus. Timothy Objaġebna ta' 25 sena kien mixli li pprova jħebb għall-Pulizija wara li arrestaw tal-li kiser windscreen ta' karozza it-tnejn li għadda. Ir-raġel minn San Pawl il-Baħar allegatament għamel ħsara fuq proprjetà privata li kien f'possess ta' sikkina 20 cm mingħajr permess, pipe tal-ħadid u furkettun. U nstab li kawża ġrieħi ħfief lill-uffiċjali tal-Pulizija waqt li kiser il-paċi pubblika. L-akkużat li rreżista l-arrest wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u ma talabx għal ħelsien mill-arrest. Ingliż li nstab ħati li prova jifga u ħebb għal martu kien ikkundannat 5 ijiem ħabs. Il-każ imur lura għall-aħħar ta' Ġunju li għadda, meta r-raġel ġie mixli li beżza uża l-vjolenza, eddida u insulenta waqt li hu kien taħt l-effett tal-alkoħol. Fix-xhieda tagħha l-mara qalet kif sawwata fil-waqt li beda jajjara. Ir-raġel ammetta li kien xurban u kien ikkundannat 5 ijiem ħabs wara li ġie kkunsidrat li l-mara ħaffret lil żewġa u r-relazzjoni bejniethom tiebet. Raġel ta' 51 sena bil-vizzju ta' droga baqa' jinżamm arrestat wara li ġie akkużat li seraq numru ta' roti mill-inħawi ta' Gżira u l-Imsida. David Yates mill-Gżira ġie akkużat ukoll li kiser il-kundizzjonijiet ta' sentenza oħra. Il-prosekuzzjoni spjegat kif il-Pulizija kienet ilha diversi xhur tinvestiga dan is-serq, sakemm rat waħda mir-roti fuq it-taqsima tal-bejħ fuq Facebook u identifikat lill-akkużat. Xavier Aġus ta' 42 sena ġie kkundannat 3 snin ħabs wara l-instab ħati li seraq vettura u prova jisraq oħra. Il-każijiet seħħew fil-Pjetà u fħal Qormi meta Aġus kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest li kien ingħata f'Mejju għal każ separat. Il-Maġistrat Charmaine Galea ordnat li l-2500 euro marbuta mal-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest fuq każ preċedenti jiġu konfiskati.